Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizu sħaba? Ejja nsejħulhom. Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Wieħed, tnejn, tlieta! Stordejt, il-kamra qed iddur bija. Hello tfal! Kont qed indur naqra jienu, issa qed inħossni stordut. Stordut. Tħossok stordut meta rasek tibda ddur u titlef ftit il-bilanċ. Għalhekk meta nduru rridu noqogħdu attenti biex ma nistordux. Imma id-dawra mhijiex biss bil-ġisem kollu. Nistgħu nużaw partijiet differenti ta' ġisimna biex nagħmlu d-dawra. Nista' ndawwar rasi u nista' ndawwar idi. Jew idejja tnej. U tafu li hemm xi logħob Maltin li jinkludi ħafna tidwir fihom? Intom ġieli smajtu bil-logħob dawra durella jew iż-żunżana ddur id-dur? Il-ħbib tagħna jinsabu fil-ġnien. Meme li tħobb ħafna l-eżerċizzju għandha idea għal-logħba ġdida. Ħbieb, tajjeb Meme. Ejja nilagħbu logħba flimkien, ejja nilagħbu dawra durella. Kulħadd qed jifraħ kemm jħobbuha din il-logħba. Il-ħbieb jaqbdu idejn xulxin u jagħmlu ċirku kbir. Meme, Ġiġi, Zizi u Nunu jibdew iduru bil-mod, imbagħad aktar maġġel u jibdew ikantaw dawra durella, qabża sigarella. Iduru u jduru. ċof tal-bellus, ċaqċaqilu lill-arus. U l-ħbieb tagħna jkomplu jduru. Għaxxa, għaxxa, issa kulħadd jitbaxxa. U kulħadd jitbaxxa. X'logħba sabiħa. Ejja nerġgħu, jajja Ġiġi, din id-darba aktar maġla. Huma jerġgħu iqumu u jagħmluha darb'oħra. Iduru tant malajr li xarhom itir mar-riħ. Wara ftit, Nunu qed iħossu ftit stordut, rasu qed iddur bih. Kemm qed jieħdu pjaċir. Tridux nilagħbu logħba tfal? Se nurikom żewġ stampi ħdejn xulxin u tridu taqtgħu xemm differenti fl-istampa tax-xelluk minn dik tal-lemin. Hemm 3 affarijiet differenti. Lesti? Ara ġej. 1, 2, 3. Indunajtu xemm differenti? Aħsbu sew. Fiż-żewġ stampi qed naraw li l-Kika tpenġi xi ħaġa. Imma ekku, fl-istampa tax-xelluk, Kika għandha l-munqar kulur differenti. U l-istampa li qiegħda tpinġi hija differenti. Imma hemm xi ħaġa oħra differenti tfal. Tafu x'inhi? Iva, hemm kulur differenti fuq il-paletta ta' Kika. Proset tfal, sibtuhom kollha. Ekk aħjar. Iqaf ftit nieħdu break, ara hemm xi ħadd ħdejt mattar 2 u minn hemm u ċaqlaq ftit. Tissem, tkerraħ, staġeb hu nifs twil. Emes, tep, għajjeb hu nifs twil. Iqaf ftit nieħdu
Tfal, tridu tilabu logħba miegħi? Iva? Mela jisimgħu sew. Tafu li għandna l-partijiet ta' ġisimna differenti. Għandna idejna, rasna, għadna u saqajna. Issa, jien ħansemmi parti waħda u rridu indawruhom. Sakemm fl-aħħar ngħidilkom iqfu! Ftehmna tfal? Mela tlaqna. Umu bil-wieqfa, bil-wieqfa, ħalli kolkom spazju. Indawru idejna! Dawru! Iqfu! Waqftu tfal. Li tiċċaqalqux. Wieħed, tnejn, tistaw tiċċaqalqu. Proset, kemm tafu żommu. Issa ħandawru rasna. Issa, bil-mod ħalli ma tweġġax. Ifu! Issa hej, kemm taġlu? Għandkom spazju ħdejkom tfal. Għax issa ħanduru ġisimna kollu fl-istess post. Tlaqna? Duru! Ifu! Kif stordejt, kważi waqajt. Għarem, ħanżom. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiqulek tkun daħkan. Darboħra nejdu merba, mallum saħħa ciao. Darboħra nilqawk għanna, imma llum ser nejdu ciao.